Wara li rebħet il-Junior Eurovision it-tlieta fil-Loduga jaka u kien ritornata rutina ta' kuljum tagħha bħala studenta tal-iskola sekondarja St. Francis f'Taslima. Mal-wasla tagħha fl-iskola Gaja sabet lil sħabha l-istudenti u l-istaff kollu lesti biex jagħtuha sorpriża u jifirħula għall-unur li għamlet lil-pajjiżna. L-istudenti l-allema u l-LSAs ippreparaw messaġġi ta' tifħir għal Gaja u żejnu d-daħla tal-iskola. Ippreparaw ukoll kejkijiet tal-okkażjoni. Tkellimna ma' Gaja dwar l-esperjenza tagħha fl-Ukrajna. Kienet esperjenza sibaħa ħafna, żgur li qatt minnha ninsiha. X'imdew tilgħin il-punti għall-aħħar wieħed bdejt ngħid l-aħħar wieħed saf tliet points qed fadlilna. Tkellimna wkoll ma' Gaja dwar is-sorpriża li rċivit fl-iskola li tattendi. Jiena ovvjament ħanibqa' Gaja, l-istess Gaja, għandi l-ħbieb kollha tal-iskola u tal-klassi, u nixtieq ngħidilhom grazzi tas-support kollu li jorewni. L-istudenti għalliema u l-head teacher tal-iskola tkellmu ma' dan l-istazzjon dwar il-karattru umli ta' din il-kantanta. Gaja ħabiba speċjali, toqgħod miegħi fil-break. Gaja hija tifla vera simpatika, tifla sempliċi. Tifla umli ħafna, tifla obbedjenti, dejjem bit-bissima allura it-tfal naturalment imorru għal minn għandu t-bissima u minnu friendly. I veru tifla orajt, intelligenti u nħobu ħafna. Għallunna wkoll għaliex ħassew li għandhom jagħmlula sorpriża. Repet l-Eurovision, l-ewwel darba li Malta repet il-Junior Eurovision. Peress li repet l-Eurovision, naħseb għandna bżonn intuha sorpriża u issa għandna ma naraw u aħna nieħdu gost magħha. Allura naħseb l-aħjar li intuha dik is-surprise u nagħmluha kejkijiet. In-nanna ta' Gaja tkellmet dwar ir-reazzjoni tagħha meta tħabbar li Gaja rebħet il-Junior Eurovision Song Contest u dwar il-karattru tal-kantanta. Jiena ma flaħċ nara hi, ma bdejt nitlaq minn kamra l-oħra ġvera ma flaħċ nara. Niġrib l-itrat tan-nannu u nitlob lin-nannu u l-Madonna tas-Sagrikor biex jgħinuha biex tirbaħ. Għax meta bdejt nara l-bandira titla' u tinżel, tkun sammut edukata, kwieta. U li t-tija d-dem t-prezza, d-dem t-tenkju nanna. Sadan it-tant il-gvern ħabbar li Gaja Kawki u t-tim tagħha se jkunu nominati għal-ġieħi Repubblika l-ogħla unur tal-Istat Malti wara r-rebħa ta' Gaja fil-Junior Eurovision. L-aħbar ħarġet waqt iż-żjara li l-kantanta għamlet lill-Prim Ministru f'Kastilja malli waslet lura Malta minn Kiev. Il-Prim Ministru qal li Gaja għamlet unur lil Malta u l-Kabinett tal-Ministri iddeċida b'mod unanimu li għandha tingħata dan l-unur li se tiġi premjata bih f'jum ir-Repubblika fit-13 ta' Diċembru li ġej. Fl-aħħar sija tħabbar ukoll li Gaja li dan l-aħħar repet ukoll San Remo Junior se tkun mistidna speċjali fil-finali tal-Eurovision tas-sena d-dieħla li se jsir f'Mejju f'Copenhagen fid-Danimarka. Bekk fil-festival li jmiss se jkun hemm żewġ kantanti Maltin. Wara li rebħet il-Junior Eurovision it-tlieta fil-Lodu Gaja Kawki ritornata rutina ta' kuljum tagħha bħala studenta tal-iskola sekondarja St. Francis f'Taslima. Mal-wasla tagħha fl-iskola Gaja sabet lil sħabha l-istudenti u l-istaff kollu lesti biex jagħtuha sorpriża u jifirħula għall-unur li għamlet lill-pajjiżna. L-istudenti l-allema u l-LSAs ippreparaw messaġġi ta' tifħir għal Gaja u żejnu d-daħla tal-iskola. Ippreparaw ukoll kejkijiet tal-okkażjoni. Tkellimna ma' Gaja dwar l-esperjenza tagħha fl-Ukrajna. Kienet esperjenza sibaħa ħafna, żgur li qatt minnha ninsiha. Tifla umli ħafna, tifla obbedjenti, dejjem bit-bissima u allura t-tfal naturalment imorru għal minn għandu t-bissima u minnu friendly. I veru tifla orajt, intelligenti u nħobu ħafna. Għallunna wkoll għaliex ħassew li għandhom jagħmlula sorpriża. Repet l-Eurovision, l-ewwel darba li Malta repet il-Junior Eurovision. Peress li repet l-Eurovision, naħseb għandna bżonn intuha sorpriża u issa għandna ma naraw u aħna nieħdu gost magħha. Allura naħseb l-aħjar li intuha dik is-surprise u nutilgħin il-punti għall-aħħar wieħed bdejt ngħid l-aħħar wieħed saf tliet points qed fadlilna. Tkellimna wkoll ma' Gaja dwar is-sorpriża li rċivit fl-iskola li tattendi. Jiena ovvjament ħanibqa' Gaja, l-istess Gaja,
għandi l-ħbib kollha tal-iskola u tal-klassi, nixtieq ngħidilhom grazzi tas-support kollu li jorewni. L-istudenti jallimgħu l-head teacher tal-iskola tkellmu ma' dan l-istazzjon dwar il-karattru umli ta' din il-kantanta. Gajja ħabiba speċjali toqgħod miegħi fil-break. Gajja hija tifla vera simpatika. Tifla sempliċi. Tifla kejkijiet. Innanna ta' Gaja tkellmet dwar ir-reazzjoni tagħha meta tħabbar li Gaja rebħet il-Junior Eurovision Song Contest u dwar il-karattru tal-kantanta. Jiena ma flaħtx nara, hi. Ma bdejt nitlaq minn kamra l-oħra, ġvera ma flaħtx nara. Niġri bl-ittra tan-nannu u nitlob lin-nannu u l-Madonna tas-Sagrikor biex jgħinuha biex tirbaħ. Għax meta bdejt nara l-bandiera titla' u tinżel, tkun sammut edukata. Kwieta u li t-tija d-dem t-prezza, d-dem t-jidetenkju nanna. Sadan it-tant il-gvern ħabbar li Gaja Kawki u t-tim tagħha se jkunu nominati għal-ġieħi Repubblika l-ogħla unur tal-Istat Malti wara r-rebħa ta' Gaja fil-Junior Eurovision. L-aħbar ħarġet waqt iż-żjara li l-kantanta għamlet lill-Prim Ministru f'Kastilja malli waslet lura Malta minn Kiev. Il-Prim Ministru qal li Gaja għamlet unur lil Malta u l-Kabinett tal-Ministri iddeċida b'mod unanimu li għandha tingħata dan l-unur li se tiġi premjata bih fjum ir-Repubblika fit-13 ta' Diċembru li ġej. Fl-aħħar sigħat ħabbar ukoll li Gaja li dan l-aħħar rebħet ukoll Sanremo Junior se tkun mistidna speċjali fil-finali tal-Eurovision tas-sena d-dieħla li se jsir f'Mejju f'Copenhagen fid-Danimarka. Bekk